Il-Forzi Armati ta' Malta qed taħdem fuq pjan sabiex tħajjar soldati speċjalizzati li wara l-25 sena servizz ikomplu joffru s-servizz tagħhom lill-Armata. Dan sabiex il-Forzi Armati ta' Malta ma jitilfux il-ħiliet u l-esperjenza ta' dawk is-soldati li tant ikunu investew fihom tul il-karriera tagħhom. Ħabbar dan il-Kap Kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta, il-Brigadier Jeffrey Curmi, waqt il-Passing Out Parade li rat 58 rekluta ġdid jissieħbu fil-Forzi Armati ta' Malta. Kull minnu speċjalizzat f'xi qasam, l-Armata tinvesti fihom. Issa appena jirtiraw bi 25 years of service, il-pjan tagħna huwa li nippruvaw nattirawhom biex ikunu jistgħu jidħlu jagħmlu ċertu xogħlijiet magħna fil-waqt li xorta jgawdu l-pensjoni tagħhom u fil-waqt li xorta jkunu jistgħu jkollhom impjieg ieħor, per ikunu jistgħu jidħlu u jkomplu jagħtu servizz lilna. Anka pereżempju jkunu jistgħu jkomplu jħarġulna n-nies, persuna ta' 25 sena servizz, ikollha ċertu esperjenzi li bniedem li għadu dieħel ikun għadu ma ġabhomx. Wara 20 ġimgħa ta' taħriġ militari, l-4 filgħodu fil-Barracks tal-Forzi Armati ta' Malta, is-soldati l-ġodda ħadu l-ġurament tal-ħatra li se jservu fl-Armata b'realtà għar-Repubblika ta' Malta. 6 mit 58 soldat huma nisa, fil-waqt li 5 minnhom huma wċin. Fl-isfond tar-ritmu tal-marċi militari, spikka s-sodisfazzjon fuq fom is-soldati l-ġodda u qrabathom li issa se jibdew iservu fuq sma speċjalizzati fih dan l-Armata. Fl-Armata tista' tgħid li għandek karriera quddiemek, tibdija minn hawnhekk, għandek 5 xhur ta' training intensiv u mbagħad tibda l-karriera tiegħek bħala gunner. Fiha l-karriera naf ċerta li ħanikber fiha, ħaniżviluppa l-ħiliet tiegħi u looking forward ħafna liha u xejn ma qatali qalbi minn kelli jiena mara. Il-Ministru tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia qal li fi żmien li ġej se jkun hemm sejħa l-iktar żgħażagħ sabiex jissieħbu fil-Forzi Armati ta' Malta. Filwaqt li spjega kif se jkompli jsir aktar investiment fl-Armata kemm fir-riżorsi umani kif ukoll fl-infrastruttura. Imma parti mill-riżorsi umani ħankun qed ninvestu fuq diversi setturi bħal ajruplani u helikopters ġodda, vapuri li huma ikbar u wkoll diversi tagħmir fuq l-art. Imma d-difiża tal-pajjiż ma tiddependix biss fuq l-Armata u għal din ir-raġuni anke minħabba li difiża moderna tinkludi is-cyber defense sa nkunu qed ninvestu iktar fuq it-tajjeb li diġà għandna tad-difiża ġewwa pajjiżna fejn jidħol is-cyber. Il-Ministru Michael Farrugia feraħ lis-soldati l-ġodda fil-bidu tal-karriera tagħhom.